50 sena ilu Malta ffirmat il-Konvenzjoni tad Drittijiet tal-Bniedem. Tul dan iż-żmien il-Qorti Ewropea rċiviet mijiet ta' każijiet li ċ-ċittadini Maltin fetħu kontra pajjiżna. Għalkemm kollox ingħataw 66 sentenza fejn f'46 minnhom instab xi ksur ta' drittijiet. Numru kbir ta' każijiet ġew iddikjarati inammissibbli. Sa dan it-tant bħalissa pajjiżna għandu 47 każ pendenti quddiem l-istess qorti għad-drittijiet tal-bniedem. Fl-2015 biss il-qorti rċiviet 37 applikazzjoni kontra Malta. 30 minnhom ġew iddikjarati bħala inammissibbli jew ma ntlaqgħux u fit-tlieta mis-7 sentenzi li ngħataw instab ksur ta' mqar dritt wieħed tal-Konvenzjoni Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem. Intant fit-12 l-applikazzjoni li kienu deċiżi fl-ewwel 6 xhur tal-2016, 7 kienu ddikjarati inammissibbli, filwaqt li ngħataw 5 sentenzi kontra Malta. Il-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem tirċievi mal-50,000 applikazzjoni ġdida kull sena, numru li fl-aħħar snin ra żieda notevoli. Applikazzjonijiet tal każi li huma relattivament faċli biex jinfetħu, hekk kif il-maġġoranza assoluta tal-każijiet ikunu deċiżi mingħajr proċeduri orali u għalhekk mingħajr il-bżonn li ċittadin ikun preżenti fi Strasburgu. Barra minn hekk m'hemmx obbligu li jitqabbad avukat u m'hemmx miżati tal-qorti xi tħallsu. Però ta' min jinnota li iktar minn 60% tal-każijiet impoġġija quddiem din il-qorti jiġu iddikjarati inammissibbli, jiġifieri jew ma jkollhomx bażi ta' ksur tal-konvenzjoni jew ma jkollhomx il-formalitajiet meħtieġa. Fil-każijiet Maltin diversi każi jkunu inammissibbli għax ma jkunux użati r-rimedji kollha lokali jew l-applikazzjoni tiddaħħal jew tkun finalizzata wara li jalqu s-6 xhur preskrizzjoni mid-dikjarazzjoni tal-Qorti ta' Malta jew l-allegat ksur tal-liġi. Brabta ma' Malta l-iktar każi ta' ksur kienu dwar id-dritt tal-libertà u s-sigurtà, għal smigħ ġustu bla dewmien u id-dritt tal-proprjetà. Mill-1959 il-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem tat aktar minn 10,000 sentenza u fih dana għandha 47 imħallef wieħed għal kull stat li hu parti mill-konvenzjoni.